Pulizija minn diversi sezzjonijiet tal-korp b'mod speċjali mis-sezzjoni tal-immigrazzjoni fl-aħħar jiem reġgħu qed iduru l-Marsa jwettqu spezzjonijiet fuq l-immigranti. F'dawn il-jiem fil-fatt f'diversi żoni tal-Marsa dera ammont kbir ta' pulizija javviċinaw lill-immigranti b'ħud minnhom illi nġabru għal aktar investigazzjonijiet. Ħidma simili kienet saret f'April tas-sena li għaddiet meta kienu ġew arrestati 84 immigrant miż-żona tar-Roundabout fejn soltu dawn l-immigranti jkunu qed jistennew għax-xogħol. Dakinhar mill-84 persuna li nġabru ma kienu ttieħdu passi kontra ħadd, hekk kif instab li kollha kellhom id-dokumenti rilevanti biex ikunu f'pajjiżna. Fl-aħħar jiem is-sitwazzjoni reġgħet telet fuq nett tal-aġenda wara li nstabu mal-120 immigranti jorqdu frazzett tal-baqar ġewwa ħal-Qormi. Dawn instab li kienu f'pajjiżna permezz ta' residenza temporanju maħruġ mill-Italja illi bih setgħu jidħlu f'pajjiżna b'mod legali imma mhux jaħdmu. Il-preżenza tal-pulizija intensifikata anke wara li jumejn ilu Net News tkellem dwar is-sitwazzjoni bla kontroll li qed tiżviluppa. Fost oħrajn b'immigranti okkupaw ġnien pubbliku li sar dormitorju u saħansitra raġel li raqat fuq l-adba tal-Kunsill. Il-ħamis Net News reġa' żar dan il-ġnien bis-Swit Triq Diċembru 13 fejn sal-10 ta' filgħodu stajna ninnutaw persuni għadhom reqdin barra. Din is-sitwazzjoni qed tippersisti. Bil-ħamis filgħaxija l-pulizija jissejħu biex ineħħu immigrant rieqed fuq adba ta' residenza privata. Net News huwa infurmat li residenti Marsin saħansitra qed jippjanaw li ssir protesta oħra organizzata minnhom u li fost il-messaġġi li se jitwasslu u li l-Marsin iħossuhom abbandonati u li huma mxebbajn.